Isu għandi rabta emozjonali ma' dan xmun, il-ftit tarif li għandna dwaru, raġel xwejja u xvera. Jgħet jistenna li jmut, però l-Spiritu Santu gwidah biex imur fit-tempju fit-tali ġurnata u ħin u post, sabiex hemmhekk ikollu il-privileġġ uniku illi jieħu fidejh il-tarbija Ġesu u meta għamel dan imbagħad refa' għajnejh lejn is-sema u lill-Alla qallu issa ħalli l-qaddej tiegħek imur fi sliem skont il-kelma tiegħek għax għajnejh raw is-salvazzjoni tiegħek li inti ħejjejt quddiem wiċċ il-popli kollha. Wow! Raġel ta' tama li finalment qabel ma qasam ma' nħal oħra Alla taħ din il-barka speċjali ġvera li iżomm fidejh is-salvazzjoni. It-tarbija li Alla bagħat propjament il-libnu uniġenitu sabiex bih aħna ngħixu quddiem Alla. Alla li ċekken tant umilja li nnifsu ġvera. Illi ma tkażax billi jidentifika li nnifsu magħna f'kull sens. U l-Knisja mill-bidu, l-Apostli u d-dixxipli tal-bidu iċċelebraw dan il-fatt kbir u ġvera li Alla rebaħna billi sar wieħed bħalna minn barra d-dnub sabiex jirrikjamana għal innifsu. Missjoni ta' salvataġġ illi Alla biss seta' wettaq. U jekk naqraw il-Vanġeli appropjament il-rikordju tal-din il-ħajja unika Ġesu ta' Nazaret mhux sempliċi bniedem, huwa bniedem, ma mhux sempliċi bniedem illi ġie mibgħut biskop. U ċoħe biex jiksbinna l-maħfra ħalli jkollna dritt li nitlu fil-preżenza qaddisa ta' Alla. Mill-bidu nett il-Knisja issarat ma' dan l-avveniment uniku. Jiġu ħafna avvenimenti u ħafna affarijiet fid-dinja. Biċċiet noddu għandha importanza biċċiet nħallhom għaddejjin, però l-fatt li bent Alla ġie fostna, il-Knisja kellha tissar anke ma' idejat żbaljati dwar dil-mistoqsija. Min hu ta' bilħaq Ġesu ta' Nazaret? Min hu ta' bilħaq? Tajb, u anke sas-sena 431 kellu jitlaqqa konċilju f'Efesu, l-istess belt fejn l-Apostlu Pawlu ħadem għal sentejn u anke kiteb littra lill-Efesin, tajjeb, hemmhekk tlaqqa konċilju minħabba l-fatt li kien hemm il-Patriarka ta' Kostantinopli, meta ngħidu Patriarka ta' Kostantinopli huwa wieħed mill-kbarat tal-Knisja ta' dakinhar fis-seklu 5. U dan il-Patriarka kien ilu qed jgħid illi diskors bħal dan pereżempju, illi huwa impossibbli illi Alla jsir tarbija ġo maxtura. U kliemu kien qed jitħarras. Finalment l-Imperatur Teodosju t-tieni, ngħidilkom li l-imperaturi dakinhar kellhom ċertu qawwa u kellhom il-vizzju wkoll jindaħlu fl-affarijiet tal-Knisja. Però dana oġbu illi ilaqqa konċilju, ġifieri jiġbor lill-isfijiet dak iż-żmien isfijiet kienu jgħidulhom tajjeb mexxejja tal-Knisja sabiex jiddibattu għandux raġun dan Nestorju, il-Patriarka ta' Kostantinopli fil-li qed jgħid illi huwa impossibbli illi Alla jsir tarbija ġo maxtura. Il-konċilju tlaqqa u dakinhar lil Marija om Ġesu sejħula Theotokos. Kelma Griega, Theotokos b'Malti sempliċi jfisser waħda illi ġarret il-Alla. Ovvjament meta Ġesu kien fil-ġuf tagħha, il-Marija għarfuha bħala Theotokos. Waħda li ġarret fil-ġisem tagħha lill-Alla. U allura hemmhekk affermaw għal darb'oħra, affermaw dak li l-Iskrittura kienet ilha illi qalet, illi Ġesu ta' Nazaret huwa divin. U Alla fil-vera sens tal-kelma
il-kredijiet anke mill-antik li aħna tgħallimna anke fil-katekismu meta konna iżgħar, pereżempju li huwa dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Dawk il-kredijiet inkitbu għax kien hemm bżonn li jinkitbu minħabba nies bħal Arius, nies bħal Nestorju illi sabuha problema jammettu d-divinità sħiħa ta' Ġesu ta' Nazaret. Tajjeb, kemm hija importanti din Ġesu huwiex Alla nnifsu jew huwa inqas minn Alla, xi kreatura speċjali. Din hija fundamentali għall fidi Kristjana. M'hemm ebda kwistjoni akbar minn hekk Ġesu nnifsu qal lil Pietru fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi. Xi blata hi l-istqarrija li Pietru kien għadu kif qal int il-Messija bin Alla l-ħaj. Int il-Messija bin Alla l-ħaj. Il-fatt li Ġesu huwa il-Kristu l-unzjonat ta' Alla, il-mibgħut ta' Alla, il-fatt ukoll illi hu Alla l-Iben. Mhux tabxi aħna nistqarru Alla wieħed fit-Trinità, l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. L-Iben kien mibgħut fostna bħalma l-profeti mill-antik kienu ilhom qegħdin jgħidu. Isaija pereżempju jgħid ara tweldetilna tarbija ingħatalna Iben u il-gvern ikun fuq spallejh u jissemma ismu Alla Kbir, El-Gibbor, Alla l-Kbir, Kunsulier tal-Aġeb, li l-jiem tiegħu huma mill-jiem tal-eternità. Għandna wkoll il-profeta Ħosea meta Alla kelmu, isimgħu daqsxejn, Alla qed ikellem direttament il-Ħosea f'kapitlu 1 vers 7 u jgħidu li jien għad inħenn għal dar Ġuda u nsalvhom bil-mulej Alla tagħhom. Alla qed jgħid jien ħansalvhom bil-mulej Alla tagħhom. Li tagħmel sens huwa Alla l-Missier qed ikellem lill-profeta u qed jgħidu li għad insalvhom Ġesu ta' Nazaret. U qed jiddeskriva hawnhekk bħala il-mulej Alla tagħhom. Meta Tumas ra lil Ġesu irxuxtat mill-mewt, tajjeb, u attwalment daħħal il-sebaw fil-pjagi tiegħu u fil-kustat tiegħu, Tumas ma setax jirreżisti milli jgħidlu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Ġesu ma ċanfrux, anzi irrikmanda dik il-qima li taħ u qal imbierek int għax int rajt, int emmint għax rajt imberkin dawk li ma rawx u ma dan kollu jemnu. U din hija l-Knisja illi temmen din il-bxara, temmen il-ftuħ tal-Vanġelu ta' Ġwanni b'mod dirett, b'mod blaħabi, bl-aktar mod impressjonanti. Ġwanni jgħid fil-bidu kien il-kelma kien ma' Alla u l-kelma kien Alla. U minnu dak il-kelma, vers 14 fl-istess kapitlu jgħidina l-kelma sar sarks u għammar fostna. Ma jgħidx il-kelma sar anthropos, bniedem. Laqqas ma jgħid il-kelma sar soma, sar ġisem u għammar fostna kif nisimgħuha sikwit. Il-kelma sar sarks, laħam. Propjament dal-laħam illi minnu aħna komposti. Biex jurina r-realtà illi l-inkarnazzjoni, il-fatt li Alla sar bniedem huwa fatt storiku u reali. U Ġwanni mal-apostli rawh lil Ġesu, messewh, semawh u għamlu miegħu. U allura dan l-avveniment allura se jixħed dawl qawwi fuq il-modja tagħna. La darba Ġesu huwa divin, kif se nikkonsidraw il-bqija tal-reliġjonijiet tad-dinja? Kif se nikkonsidraw il-bqija tal-filosofiji l-oħrajn? Kif se nikkonsidraw it-tagħlim illi mhuwiex fl-Iskrittura? L-identità vera ta' Ġesu Kristu ġielna nikkonkludu illi huwa bih biss
illi wieħed jasal għand Alla. Jekk ta' bilħaq huwa Alla. Jekk aħna se niżluh fuq livell bħal bqija tal-bnedmin, bħal bqija ta' fundituri oħra ta' reliġjonijiet, Konfuċju, Maomettu, Lao Tzu u oħrajn, tajjeb, ikollna raġun illi ngħidu nittolleraw kulħadd għaliex kulħadd għandu l-fema tiegħu, kulħadd għandu l-metodu tiegħu, kulħadd għandu l-triq tiegħu biex jasal għand Alla, imma jekk Ġesu, anzi jien ħankorreġi li nifsi, la darba Ġesu u Alla, allura rridu noqogħdu attenti kif nitkellmu. Għaliex il-Bibja b'mod mill-aktar qawwi ma tħallilna ebda possibilità li naraw is-salvazzjoni tagħna f'ħadd ieħor. Il-Bibja tillimitana għal dan il-każ ta' Simon meta bit-tarbija Ġesu fidejh lil Alla jgħidu issa jnej jaraw is-salvazzjoni tiegħek. Simon ma fittixiex u lanqas tpaxxa bija b'nadi oħra. Meta lil Alla kompli jgħidlu illi li inti ħejjejt quddiem wiċċ il-popli kollha, ma kienx sempliċement salvazzjoni għal Lut, salvazzjoni għal popli kollha, dawl biex idawwa lill-ġentili u l-glorja ta' Iżrael il-poplu tiegħek. Għaliex sallum il-ġurnata il-disċipli ta' Ġesu huma tant moħħhom magħluq ħanejdu hekk, narrow-minded, illi jgħidu u llum nissugraw ngħidu, ikolli ngħid, illi huwa b'Ġesu biss illi wieħed jasal il-ġenna. Ir-raġuni unika hija qis sewwa minnu Ġesu Kristu. Jekk inti tistqarru bħala Alla il-kelma li sar sarks, li sar bniedem bħalna, u allura huwa Alla sħiħ, huwa wkoll bniedem sħiħ, allura ma fadal ebda raġunamenti ħlief li tajt li huwa biss Ġesu Kristu. U l-Bibja tagħtina patafjun ta' raġunijiet għala għandna nżommu sħiħ ma' Ġesu Kristu. U ma nagħtux tama falsa lil ħadd ieħor billi ngħidulu li jekk wieħed ma semax il-Vanġelu dwar Ġesu Kristu li bxara tajba dwaru u forsi ma minx fih, xorta waħda b'xi mod jew ieħor jista' jsalva. Il-Bibja tagħlaqna għal triq waħda, għal bib dejjaq illi min se jsalva rid jgħaddi minn dak il-bib u minn ebda bib ieħor. Ġesu nnifsu jgħid illi jienu għal bib tan-naċ dawk kollha li ġew qabli huma ħallilin u briganti. X'diskors qawwi. Li kif qiegħed kif at one stroke qiegħed jipproklama li hu nnifsu bħala l-bib li attwalment minnu niksbu s-salvazzjoni tagħna u fl-istess ħin qed jgħid il ħadd ieħor dawk l-imposturi ħansejħulhom illi dejrilhom li jistgħu iwittu triq għall-umanità Ġesu jsejħilhom briganti u ħallelin. Isejħilhom ukoll mikrija illi mhux vera jinteressahom min-naċ. U hu r-rajt tajjeb illi taħajtu għan-naċ b'kuntrast għal magħhom. Ħanibda ntikom daqsxejn raġunijiet għala aħna bla mistħija u bla riserva għandna nżommu lil Ġesu Kristu personalment kif ukoll pubblikament ma' ħadd ieħor u nolluh bħala l-uniku salvatur tal-bnedmin. L-uniku salvatur tal-bnedmin għaliex l-ewwel ħaġa Alla l-Missier lilu għażel bħala salvatur tal-bnedmin. Lilu u lil ħadd ħliefu. L-ewwel Pietru 2 vers 4 Pietru jgħidilna ersqu lejn Ġesu, qisu lejn ġebla ħajja, mormija tassew mill-bnedmin kif infatti ġara. Vera? Ġesu kien iġġudikat u kkundannat għal mewt u msallab ma' salib, mormi mill-bnedmin imma ġebla magħżula minn Alla u prezzjuża. Alla għażel, Alla ħatar l-ibnu Ġesu bħala
il-Salvatur tad-dinja. Kif infatti qalu dwaru is-Samaritani li kienu iltaqgħu miegħu x'vera. Ġesu huwa wkoll l-uniku wieħed allura li niżel mis-smawiet. Ħafna kienu dawk minn fostna l-bnedmin aħna qegħdin kollha f'baħar wieħed. Tajjeb, u kien hemm nies filosofi u għalliema u reliġjużi illi promovew l-idejat tagħhom, vera, u nsibuhom bil-gżuz. Mhux bl-għexieren, bl-eluf fid-dinja. Matul iż-żminijiet kienu ħafna orri fil-qalu din hija triq imxi fiha. Frattant huwa wieħed biss li niżel mis-sema. Kultant tisma' dawn iż-żgħażagħ jitkellmu fuq l-aljeni u fuq ġejniex invaduti from outer space. Għandek każ ovvju hawnhekk. L-uniku każ li ġara. Illi Alla nnifsu l-kreatur tas-sema u l-ard ġie żarna fuq din il-pjaneta illi hu infatti fassal u għamel. Ġwanni jgħidha ġie fi ħwejġu, Ġesu ġie fi ħwejġu u n-nies ma laqgħux. Iva, Ġesu huwa l-uniku wieħed illi niżel mis-smawiet. Meta kien qed jitkellem ma' Nikodemu, l-għalliem tal-Lut, Ġesu għallu f'kapitlu 3 vers 13 ta' Ġwanni li ebda bniedem ma tala fis-sema ħlief dak li niżel mis-sema bin il-bniedem. Ġesu ripetutament jgħidilna li hu kien il-mibgħut tal-missier. Li niżel mis-sema mhux biex jagħmel ir-rieda tiegħu imma r-rieda tal-missier li bagħtu, appuntu ġie fuq missjoni. Ġesu wkoll huwa l-qofol tar-rivelazzjoni tal-Alla. Alla tkellem mal-bnedmin matul il-ġenerazzjonijiet permezz tal-profeti tiegħu b'diversi mezzi. Tajjeb, imma finalment imbagħad fl-Ittra lil-Lut kapitlu 1 vers 3 tgħidilna li f'dawn l-aħħar jiem kellimna bibnu li hu għamlu l-werriet ta' kollox li bih ukoll għamel id-dinjiet. Il-Bibja tippreżenta lil Ġesu Kristu bħala dak illi jaqlana mill-injoranza spiritwali, illi ġabilna it-tarif mingħand Alla sabiex attwalment nimxu fid-dawl tiegħu. Ġwanni jgħid illi il-kelma sar sarks, sar laħam u għammar fostna u aħna rajna l-glorja tiegħu jgħidilna. Glorja bħal tal-liben waħdin mingħand il-missier, mimli grazzja u verità. Il-Knisja nibtet u kibret matul is-sekli fuq din il-konvinzjoni, Mbagħad vers 18 Ġwanni jgħidilna li ħadd qatt ma ra l-Alla f'xi żmien. Ħadd qatt ma ra l-Alla f'xi żmien. Liben il-waħdin li hu fih dan il-missier hu għarrafulna. Kull darba kif titkellem l-Iskrittura li qed tippromuovi li Ġesu Kristu, però qatt ma tagħtina l-iġkem possibilità li dan it-tarif salvifiku jista' jaslilna b'xi ħadd ieħor lief b'Ġesu Kristu. Jekk aħna nżommu l-Iskrittura mqazza bħala r-revelazzjoni tagħha, tagħlqilna l-vista tagħna esklusivament fuq Ġesu Kristu u fuqu waħdu. Ġesu nnifsu infatti ftit lejliet il-passjoni tiegħu talab dik il-talba rrekordjata fiġ-Ġwanni 17. U lill-missier jgħidlu waslet is-sija glorifika l-ibnek biex ibnek ukoll jigglorifikak. Bħalma int tajtu is-seta fuq kull bniedem biex jagħti l-ħajja ta' dejjem il-dawk kollha li tajtu. Jiġina f'moħħna nsaqsu ma forsi Alla ta' lil ħadd ieħor ukoll biex jagħti l-ħajja ta' dejjem lil xi wħud mill-bnedmin. Le, huwa biss permezz ta' Ġesu Kristu. Ġesu huwa dak li jagħti l-ħajja eterna il dawk kollha li inti tajtu. U din hija l-ħajja eterna li jarfu lilek waħdek veru Alla. U l-Ġesu Kristu li inti bat. Ma tistax tara fil-Alla mingħajr liben. Ma tistax inti tajt li tħobb jew tonora lill-Alla mingħajr liben. Aqra Ġwanni 5 u qiegħda ċarissima. Alla jrid li dawk kollha li jonoraw ukoll il-liben. Għalx liben huwa l-immaġni ġbija
ta' Alla invisibli. U ma nistgħux narfu ħilla apparti minn Ġesu Kristu. Huwa dawl minn dawl Alla veru minn Alla veru. Kif jitkellem Ġwanni anke fix-Xuħitu? Ġwanni meta kiteb l-ewwel ittra tiegħu, kapitlu 5 versu 20 jgħidilna li aħna nafu, aħna l-Kristjan, aħna nafu illi bent Alla ġie u tagħna d-den, tagħna l-erf minn Alla. Biex narfu lil dak li hu veru u aħna f'dak li hu veru f'ibnu Ġesu Kristu. Dan hu Alla veru u l-ħajja ta' dejjem. Ġwanni m'għandu ebda ħsieb, ebda possibilità li se jkun hemm xi ħadd ieħor li jista' jgħinna, li jista' jaqlana mill-ħama tad-dnub apparti minn Ġesu Kristu. Infatti, l-ittra jalqa billi jgħidu lied iż-żgħar ħarsu ruhom mill-idoli. Jekk it-tama tagħna qiegħda f'ħadd ieħor b'xi mod jew ieħor f'xi ħaġa oħra, allura inti għandek idolu u m'intix qed isservi lil Alla veru. Ġesu huwa wkoll l-uniku persuna li għattex ħajja perfetta, ħajja impeccabbli, ħajja bla ebda tixlija quddiem il-liġi divina. M'hemm ebda personaġġ, ebda bniedem ieħor illi għamel dan il-claim, Ġesu għamel dan il-claim għalih innifsu, li n-nies qalilhom min minnkom jixlini bit-tnub, ħadd ma tkellem. U lanqas ma jeżistx xi ħadd illi hemm xi nies jgħidu li dak il-bniedem kien bla dnub, kien perfett. Ġesu huwa f'dan is-sens ukoll uniku. Littra lil Lut ma' diversi passi oħra fl-Iskrittura tixhed għal l-impeccabilità ta' Ġesu Kristu. Ġesu huwa perfett. Għaliex huwa Alla nnifsu. Aħna m'għandniex qasas il-kbir li ma jħoss għad-djufijiet tagħna, imma li kien imġarrab f'kollox bħalna iżda bla dnub. Iżda bla dnub. Għal darb'oħra hawnhekk tirkaċċa l-uniċità ta' Sidna Ġesu Kristu. Ġesu huwa waħdu wettaq il-liġi u l-profeti. Meta ngħidu wettaq il-liġi, ovvjament, fis-sens bażiku illi hu jgħidilna ma ġejtx biex inxejjen il-liġi u l-profeti, ġejt aktarx biex iwettaqhom. U wettaqhom, beda jwettaqhom billi obda l-liġi sħiħa t'Alla. Mhux għal perjodu ċkejken ta' ħajtu, matul ħajtu kollha. Sabiex finalment ukoll jippreżenta ruħu bħala l-uniku sakrifiċċju għad-dnub. Biex aħna naraw iċ-Alla id-dnub tagħna tkun imħassar. Rrid ikun ikkanċellat, rrid ikunu perfetti. Għaliex fil-ġenna tiegħu ma jidħol xejn li ħammeġ. Taqra Apokalissi ma jidħol xejn li ħammeġ. U Ġesu għamel dak l-uniku sakrifiċċju biex id-dnub tagħna jitħassar. Issa, jekk wieħed ma jersaqx lejn Ġesu Kristu u ma jilqax is-sakrifiċċju tiegħu bħala t-tama tiegħu għall-ġenna, x'fadal? Lut 10 verset 20 jgħidilna. Għax jekk aħna nidimbu għax irridu, wara li nkunu ħadna t-tarif tal-verità, ma jibqa' l-ebda sakrifiċċju għad-nubiet. L-ebda sakrifiċċju għad-nubiet. Iġifieri jekk maħniex ħansalvaw b'Ġesu Kristu, ma fadal ebda tama għalina. Dan huwa r-raġunament tal-Bibja għal darb'oħra. Illi tagħlaqna għal triq waħda, għal Salvatur wieħed. Ġwanni jgħid illi Ġesu huwa il-propizjazzjoni għal dnubieta, u mhux ta' dnubietna biss, imma d-dnubiet tad-dinja kollha. U ċoħe dawk kollha illi eventwalment se jkunu salvati minħabba l-fatt illi Ġesu huwa l-propizjazzjoni tagħhom. X'inhi propizjazzjoni? Infakkarkom. Ja dak is-sakrifiċċju li bih il-għadab talla jew id-dispjaċir talla twarrab minn fuqna u minflok Alla jirċevina għandu bit-bissima tiegħu, bil-pjaċir tiegħu. Għaliex? Għax seħħ issa il-sakrifiċċju illi jneħħi id-dnubiet. Ġesu, il-Bibja tirraġuna kontinwament huwa l-uniku feddej kompetenti, l-uniku feddej kwalifikat biex jaqlana minn taħt il-kundanna u jdaħħalna fil-preżenza tagħna. Lut 2 vers 10 jgħidilna li kien jixraq lil dak li kollox u għalih u li biħu kollox, li wassal ħafna wliet għal glorja billi jagħmel perfett permezz ta' tbatijiet
lill-mexxej l-kbir tas-salvazzjoni tagħhom. Alla għamlu perfett fis-sens illi ħallih ibati sabiex anke mbagħad finalment bil-passjoni u l-mewt tiegħu Ġesu jkun kwalifikat biex isalvana. Okay. Ġesu seta' jsalvana bil-ħajja perfetta tiegħu biss? Le. Rrid ikun hemm it-pattija. Tas-sens Ġesu kien magħmul perfett. Fatt li għadda mill-passjoni, tajjeb, issa huwa kwalifikat. Għaliex? Għax il-pjena ħada hu minflok niesu. U allura huwa l-uniku feddej tal-bnedmin. Il-Bibbja ma taraf il-ħadd ħliefu, għal darb'oħra, ma taraf il-ħadd ħliefu. U biss li jeleb il-mewt għal dejjem. Il-claim unika illi Ġesu wara li kien ilu 30 fil-qabar reġa' xoxta. Il-ġisem li kien imsallab mas-salib, dak il-ġisem, Alla reġa' taħ il-ħajja. Claim unika li tivvalida li turi l-awtentiċità ta' Ġesu bħala s-Salvatur tagħna. U għeleb il-mewt. Għal darb'oħra fl-ittra lill-Ebrej naqraw illi billi l-uliet għandhom l-istess laħam u demm, u wkoll Ġesu wkoll ħasem mill-istess demm u laħam biex permezz tal-mewt jeqret il-dak li kellu l-ħakma tal-mewt jiġifieri x-xitan u jeħles il-dawk li minħabba l-biża tal-mewt kienu suġġetti għal jasar ħajjithom kollha. Għaliex aħna ma nibżawx mill-mewt fiżika għax Ġesu eliba għan-nom tagħna. Il-fatt li huwa irxuxtat jgħid f'okkażjoni minnhom jien għaw minnu l-ħajja min jemmen fiha volja imut jerġa' jgħix u min jgħix jemmen fiha ma jmut qatt. Darb'oħra jgħid li min jemmen fiha ma jara qatt il-mewt u l-Luther qed jisemgħu skandalizzaw ruhom però il-diskorsu jagħmel ta' bilħaq sens. Jekk ta' bilħaq nemmnu minnu li huwa Alla li niżel fostna il-bnedmin u sar sarks, laħam, bniedem bħalna. Ġesu wkoll lilu ingħatat kull awtorità minn Alla. Lil min ta' awtorità Alla biex jgħallem it-triq tiegħu. Saħansitra li dewwa ta' Ġesu meta marru għandu biex jistaqsuh dwar it-taxxi ħalsuhom xi jew le. Bdew ukoll nefħuh u jfaħru u jgħidulu aħna nafu li inti mgħallem ġej minn Alla għax tgħallem il-verità tal-Alla u ma jimpurtakx minn wiċċ in-nies, kienu jafu. Però Ġesu għamilha ċara qabel ma tella lura fis-smewwiet fejn jgħidilna illi kull awtorità fis-sema u fl-art hija mogħtija lili. Ma jħalli ebda lok illi l-awtorità ta' Alla ingħatat xi ħadd ieħor inkwantu s-salvazzjoni tagħna. Lilu u lilu biss. Kull awtorità fis-sema u fl-art hija mogħtija lili. U għalhekk imbagħad għalina morru mela u xandru u għamdu fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Ġesu wkoll huwa l-bniedem perfett li Alla eżaltah, Alla qollih fl-ogħla pożizzjoni immaġinabbli. Lil min Alla qal poġġi fuq l-eminja tiegħi sa ma nqiegħed l-edewwa tiegħek mirfes għal saqajk. Il-min qal iżjed. Xi anġlu xi bniedem ieħor il-ħadd. Dik l-ogħla pożizzjoni immaġinabbli li Alla ara fil-libnu ugwali miegħu fis-seta u fil-glorja. Ġesu wkoll huwa ddikjarat kemm il-darba bħala l-uniku medjatur bejn Alla u l-bnedmin. L-uniku medjatur. L-uniku intermedjarju illi jista' jressaq il-Alla għaddis fuq naħa il-bniedem midna fuq naħa l-oħra u jġibhom flimkien paċi flimkien. U l-uniku medjatur. Pawlu jgħidilna fl-ewwel ittra l-Timotju kapitlu 2 vers 5. Li hemm Alla wieħed u medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin, il-bniedem Kristu Ġesu. Medjatur wieħed. Għandna bżonn medjatur, ma nistgħux immorru weħidna. Vera? Ma nistgħux. Wisq maħmuġin biex nidru qudiem Alla weħidna. Hemm bżonn xi ħadd li jitkellem għannom tal-li jiddefendi l-kawża tagħna, dak huwa Ġesu Kristu. U l-Iskrittura tgħid li medjatur wieħed hemm. Wieħed hemm.
Ġesu wkoll preżenta lil nnifsu bħala s-Salvatur illi fih misna nemmnu. Wara li għallem fuq il-muntanja, Ġesu għalaq dik il-pritka tiegħu billi qal illi dak li mi jisma' kliemi u jagħmlu għanxebħu ma' raġel li bena id-dar tiegħu fuq il-blat. U volja ġil mal-temp u l-arar dik id-dar tiegħu baqgħet soda. Imma min jisma' ma jagħmilx dan huwa eblaħ għax qisu qed jibni daru bla pedament fuq ir-ramel. Ġesu jippreżenta lil nnifsu bħala dak li qed jagħtina t-tarif tal-verità, bħala dak ukoll illi wiegħed illi min jafda fih jirċievi minn għandu stess il-ħajja eterna. Jirċievi il-ħajja eterna. Bħalma Mose olla s-serb fid-deżert, hekk jettiġ jitolla bil-bniedem, jgħidu Nikodemu. Sabiex kull min jemmen fih ma jitilifx, iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Toġobni l-iskrittur kif titkellem, meta waqt li qiegħda tidderiġi kontinwament il-ħarsa ta' ruħna lejn Ġesu Kristu ma semmilna xejn iżjed dwar xi tagħm oħra, dwar xi salvatur ieħor. X'ħasra llum illi ħafna hekk imsejħa evanġeliċi qegħdin jitilfu, qegħdin jilagħbu b'din il-verità prezzjuża. Illi salvatur kompetenti wieħed biss. Wieħed biss li qal jien huwa l-bib tan-naġ, mi jidħol minni isalva u jidħol joħroġ jsib il-mara, mi jidħol minni. Jien huwa r-raj tajb jagħti ħajtu għan-naġ. Fi Ġwanni 10. Kull darba il-claims li Ġesu għamel għalih innifsu huma tremendi, però huma veri. Jekk niftakru minu ta' bilħaq il-kelma li sar sarks. U Ġwanni jgħidilna l-kelma min kien. Il-kelma kien ma' Alla u l-kelma kien Alla. Ġwanni 10 vers 9. Ġesu jgħid għal-bib jekk wieħed jidħol minni salva, jidħol joħroġ jsib il-mera, il-ħallil ma jiġix li biex jisraq u joqtol jaqret. Ara kif qed jiddeskrivihom il-daw kollha illi jippretendu jew jippromovu l-anfushom bħala nies li kapaċi waslu l-bnedmin għas-salvazzjoni tagħhom. Il-ħallil jgħidlu, il-ħallil ma jiġix li biex jisraq u joqtol jaqret. Ikkalkula forsi tagħmlu daqsxejn eżerċizzju dwar ir-reliġjoni tad-dinja. Elufem. Kollha jikkontradixxu xulxin, kollha jgidbu l-xulxin. U bir-raġun. Għax huma ispirati mill-qiegħ tal-infern. Ġesu il-ħallil jiġi biss biex jisraq u joqtol jaqret, imma jien ġejt biex intom ikolkom il-ħajja u l-ħajja aktar bil-kotra. Jien huwa r-raj tajjeb. Ir-raj tajjeb jagħti ħajtu għan-naġ. Fejn hu raj ieħor li ta' ħajtu għan-naġ? Ġesu l-bqija jgħidulhom mikrijin. Kieku ta' diskors tajdu int, nodduk bħala arroganti u kiesa u miġnun, vera jew le? Imma għax nafu li ħareġ minn fom dak li huwa l-verità nnifsu. Alla etern. Li żarna fuq dil-art. Il-diskors, il-claims tiegħu ma nistgħux ma nilqawhomx. Jekk inwarbuhom inkun qegħdin nagħmlu hekk għal irda tagħna nfusna. Jien huwa l-ħobs tal-ħajja vera, kemm il-darba Ġesu kif jippreżenta lil nnifsu l-ħobs tal-ħajja. Missirietkom kienu l-manna fid-deżert. Miraklu da għaddej 39 sena ħin kollu. U xorta waħda mietu qalilhom, xorta waħda mietu fid-deżert. Ma dan l-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Biex kull min jiekol minnu jgħix għal dejjem. Ġwanni 6. Vers 35, jienu għal-ħobs tal-ħajja, mi jiġi għandem ma jaqbdu ġuħ qatt u mi jemmen fija ma jaqbdu għaċ qatt. Fija. U fħatt aktar. Ebda indikazzjoni ta' tama apparti minn Ġesu Kristu. Ġesu ukoll waħdu isostni l-bnedmin bil-kliem tal-ħajja. Il-kliem tiegħu li ħareġ minn fommu. Ġwanni 6 vers 63. U għal-ispirtu li għat il-ħajja. Il-ġisem ma jiswa xejn, il-klim li ngħidilkom huma spirtu u ħajja. Spirtu u ħajja. Huma klim
illi meta aħna inħaltuhom mal-fidi jiswewlna għal ħajja eterna. Ħadd matul l-istorja twila tal-umanità fuq l-art ma għamel dal-claims li għamel Ġesu ta' Nazaret. Però nifhmu għala għamilhom dal-claims għax nafu min kien. Ma nizbaljawx bħalma minn l-istorju illi qalu possibbli illi Alla isir tarbija f'maxtura, aħna nemmnu f'Alla tal-impossibbli. Alla tal-impossibbli. Illi fl-estremità tal-imħabba tiegħu iva oġbu illi jitbaxxa fuq il-livell tagħna sabiex jollina għal glorja u s-seb tiegħu. U allura meta aħna ngħidu solus Christus bi Kristu biss, x'qegħdin ngħidu? Din hija waħda mill-għajtiet tar-riforma. Però naħseb jiena aktar mill-riformisti, Luteru, Calvinu u Zwinglu l-oħrajn. L-apostli nfushom kienu aktar insistenti fuq solus Christus, veru? Fuq li huwa bi Kristu biss. Meta nisimgħu il-Pietru li kien arrestat u allura meddet kastik quddiem l-akkużaturi tiegħu jgħidilhom li m'hemm ebda isem modi taħt is-sema li bih jeħtieġ inkunu salvati ħlief dak ta' Kristu Ġesu. Ma staħax u ma ddejjaqx jgħidha xorta waħda għala. Solus Christus qegħdin ngħidu illi Ġesu fil-persuna tiegħu huwa uniku. Nestorius ma setax iniżżilha din firet id-divinità mill-umanità ta' Ġesu, għandna nemmnu Ġesu huwa persuna waħda li għandu żewġ naturi, in-natura divina u n-natura umana. Sħaħ mhumiex maħalta flimkien imma jagħmlu fl-istess persuna waħda. U allura meta l-apostli intbatu mad-dinja Griega u Rumana ta' żmienhom u xandru l-Vanġelu, x'tip ta' kultura u x'tip ta' soċjetà ltaqgħu magħha kull fejn marru kienet l-istess kultura tagħna llum. Illi inti tista' tagħmel tempju għal Marte u għal Apollo u għal Djana u kulħadd iqim skont kif jogħġbu u skont kif ifettillu u skont kif iħossu l-aħjar. Dik kienet id-dinja illi l-apostli ħarġu u qalu tafux qal Ġesu jien għat-triq il-verità u l-ħajja ħadd ma jiġġant il-missier ħlif bija. Araw x'riskju trament. U qegħdin ngħixu f'dak iż-żmien illum l-istess ħaġa, il-pluraliżmu illi kulħadd huwa tajjeb imbasta ma tattakka l-ħadd. Dat diskors aħna ngħiduh il għaliex inħobbu l-verità tagħna, inħobbuha. U nħobbu wkoll il-proxmu tagħna. U ma nixtiequx illi jibqgħu fid-dlam mingħajr ma jersqu għal dak li qal juna dawl tad-dinja min jemmen fija ma jimxix fid-dlam aktar imma jkollu d-dawl tal-ħajja. Il-fidi tagħna l-aħwa għad tiswielna xi ħaġa. Il-jiem ġejjin u ma ħsibx taħandumu ma narawhom illi ma nkunux nistgħu nitkellmu hekk kif qed inkellimkom jien tal-għodu. Għodu attenti. Jekk il-fidi tagħna hija rħisa u maħniex ngħixuha, ħanaqgħu. Imma jekk il-fiduċja tagħna hija iva l-Iskrittura hekk tgħid illi Alla nnifsu, Alla liben żarna fuq din il-pjaneta tagħna. U allura nkunu lesti l-iva irridu nkunu fidili miegħu. Fidili lejh jekk aħna niċħduh il-Bibja twissina u jiġħadna wkoll. Ġesu qal mi jist minn kliemi. F'nofs din il-ġenerazzjoni ħażina u adultera. Għaliex adultera? Għax qed tagħti d-devozzjoni tagħha lill-allat li mhumiex allat, ma jeżistux. Mi jistħi minnu minn kliemi f'nofs din il-ġenerazzjoni ħażina u adultera bil-bniedem ukoll jistħi minnu meta jiġi mal-anġli imqazza. Hemm bżonn li bħall apostli ngħidu
illi salvazzjoni waħda hemm u tinsab f'Salvatur wieħed. Sidna Ġesu Kristu. Pawlu hekk tkellem. L-ewwel Korintin 8 vers 4 jgħidilna illi nafu li l-idolu mhux xejn fid-dinja. Kemm kien hemm idoli? Kien hemm viżibilju ta' idoli ta' kismin. L-idol mhux xejn fid-dinja. U m'hemmx ħlief Alla wieħed. Għax għalkemm hemm sew fis-sema u kemm fuq l-ard dak li jgħidulhom Allat, u hemm ħafna Allat u ħafna sidien, Pawlu qed jikteb il-Korintin, meta joħorġu fil-belt tagħhom kienu ikun hemm niċeċ u tempji blat ta' Allat oħra. Hemm ħafna Allat u ħafna sidien. Imma għalina hemm Alla wieħed, il-Missier, li minnu mal-ħwejġ kollha u aħna fih, u sit wieħed Ġesu Kristu li bih u mal-ħwejġ kollha u aħna bih. Pawlu qed jgħidilna minnu ħalliq ta' kollox li ġab fl-eżistenza is-sidna Ġesu Kristu. Allora kif nistgħu nkunu ma nkunux fidili għal dan ħansewlu l-esklusiviżmu. Salvazzjoni illi hija tinstab biss fi Kristu Ġesu. Meta Ġesu bagħat l-apostli biex ixandru dak li wettaqu sforz l-imħabba tiegħu lejna f'Luqa 24 vers 46 jgħidilna illi qalilhom hekk hu miktub u hekk kien jeħtieġ li Kristu jbagħti u jqum mill-imwiet mat-tielet jum u li l-indiema u l-maħfra tad-dnubiet tixxandar f'ismu fost il-ġnus kollha. Ibda minn Ġerusalemm. F'ismu. Hemm xi mod ieħor kif il-bnedmin jaqraw il-maħfra tad-dnubiet? Mhux skont Ġesu Kristu. Il-maħfra tixxandar f'ismi fost il-ġnus kollha. Mela, solus Kristus qegħdin ngħidu illi Ġesu huwa uniku fil-persuna tiegħu. Imma wkoll qegħdin ngħidu b'solus Kristus illi Ġesu bil-missjoni tiegħu, il-missjoni li wettaq kienet suffiċenti, kienet biżżejjed sabiex aħna nkunu notfa quddiem Alla maħfura u ġustifikati. Da kien il-messaġġ li fi żmien ir-riforma fis-seklu 16 kellhom bżonn li jinsistu fuqha. Il għaliex dakinhar, u sa ċertu punt sallum fil-Knisja Kattolika Rumana, kif insalvaw Ġesu Kristu ma' wkoll Marija l-Medjatriċi, smajtuha? Il-Medjatriċi tagħna li tidħol għalina quddiem Alla. U bil-purgatorju biex imorru nissaffew fih. Mela s-sakrifiċċju ta' Kristu mhux biżżejjed. U bl-interċessjoni tal-qaddisin. Mela Ġesu mhuwiex assis il-kbir tajjeb biżżejjed biex jinterċidi għal uliedu u nibqgħu sejrin hekk. Fi żmien riforma Alla nqeda b'dawn in-nies biex nerġgħu lura sabiex il-Kristu nżommuh kif jgħid l-Apostlu Pawlu bħala kollox f'kollox għalina. Kolossin 3. Kollox f'kollox. Kollox f'kollox. Fihem il-maħfra, fihem il-ħajja eterna. Il-pluralizmu modern tal-lum huwa sfida tremenda, qed ngħidilkom. It's only a matter of time. Kif huma mexxi l-affarijiet. Hija kwistjoni ta' żmien. Forsi mhux fit-tul ħafna, forsi fit-tul, però il-filosofija hija illi għamel li trid. Hemm li trid, però tikkritikax il-ħadd ieħor. U ma nistgħux nippritkaw il-Kristu mingħajr ma ngħidu min ta' bilħaqu. U x'qal fuq innifsu u kif inhu preżentat fit-Testament il-Ġdid. Mhux biss bħala triq għall-ġenna, ma wkoll li m'hemmx toroq oħra għall-ġenna. Dik ma nistgħux ngħiduha. Jgħid ngħidilkom illum, u nkompli ngħidilkom sakemm imut. M'hemmx toroq oħra. Salvazzjoni hija esklusiva fi Kristu Ġesu. Maħniex lesti illi nisfnu mad-daqqa popolari, mhux id-daqqa popolari, naċċettaw xulxin u ma nagħtux każ. Jekk nisfnu mad-daqqa popolari, allura inkunu qegħdin nqedu l-feddej uniku tagħna fuq livell wieħed mal-imposturi reliġjużi l-oħra.
U dak huwa tradiment wisqar mit-tradiment ta' Pietru meta ċaħdu 3 darbiet. Għax Pietru ċaħdu 3 darbiet imma mbagħad nidem. Ma nkun qegħdin niċħduh ħin kollu. U x'isir mill-fidi tagħna? X'issir mis-salvazzjoni tagħna? Ejjew nkunu leali lejh. U ħabna sal-mewt, ħabna sal-perfezzjoni. M'aħniex lesti nkunu kapaċi nħobbu biżżejjed in-nies ta' madwarna. U ngħidulhom x'inhi r-realtà. Għax hemm triq li tidher tajba lil xi wħud. Imma t-tmiem tagħha huwa l-mewt. Però hemm triq li Ġesu kellimna dwarha. U nnifsu jien huwa triq. Ħadd ma jiġi għand il-missier li permezz tiegħi. Amen.